Abdinur Shukajb Mohammed ta' 34 sena mis-Somalja baqa' jinżamm arrestat wara li ċaħat li jimporta aktar minn 100 kg droga. Il-pakkett inqabad fl-ajruport is-sibt minn uffiċjal ta' dwana li kienu għaddejjin b'ispezzjonijiet. Id-difiża appellata l-ħelsin mill-arrest kif ġie spjegat kif din is-sustanza partikolari hija stimulant. Apparti minn hekk l-imputat għandu żewġ ristoranti u bekk għandu rbit mal-komunità. Huwa ma natax il-ħelsin mill-arrest u l-qorti ordnat ukoll li jiġu friżati l-assi tal-imputat. Marek Dirga ta' 48 sena mir-Repubblika Ċeka baqa' jinżamm arrestat wara li nħareġ mandat ta' arrest Ewropew għalih. Jidher li l-imputat kien instab ħati ta' frodi marbut mal-VAT fir-Repubblika Ċeka meta kien qed jgħix Malta u ġie estradit lejn pajjiżu biex jidher quddiem il-qorti fejn ingħata l-ħelsien mill-arrest. Waqt li kien Malta l-qorti fir-Repubblika Ċeka sabitu ħati ta' frodi u għalhekk inħareġ mandat ta' arrest Ewropew. U tressaq il-qorti f'Malta l-ħadd fejn saret talba l-ħelsien mill-arrest hekk kif Dirga ilu jgħix f'Malta għal dal-aħħar 9 snin, iżda din it-talba ġiet mixħuda. Il-każ se jkompli jinstema' quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek.